Id-Dipartiment tas-Saħħa qed iħalli lid-Dipartiment tad-Dentistrija mingħajr l-appoġġ neċessarju, tant li matul dawn l-aħħar snin in-numru ta' dentisti f'dan id-dipartiment naqas drastikament. Hekk intqal fi stqarrija mill-UHM Voice of the Workers, l-istqarrija tajt illi qed jinħass kaxkir ta' saqajn biex joħorġu sejħiet għad-dentisti ġodda u jsiru numru ta' promozzjonijiet. F'dawn l-aħħar 8 snin il-UHM Voice of the Workers batet diversi proposti lill-Gvern sabiex jiġu diskussi u fl-aħħar mill-aħħar jiġu offruti pakketti adekwati għad-dentisti. Barra minn hekk il-Union issuġġeriet tibdil f'ċertu strutturi li jistgħu ikopru servizzi aħjar għall-pubbliku. Fil-bidu ta' Lulju ta' din is-sena, il-Ministeru tas-Saħħa sejjaħ laqgħa fejn il-UHM spjegat il-viżjoni tagħha u talbet illi ssir serje ta' laqgħat sabiex jiġi konkluż ftehim. Dakinhar, l-amministrazzjoni kienet talbet 6 ġimgħat sabiex ikunu jistgħu jiġu kontroproposti mlaħmin ħalli n-negozjati uffiċjali jibdew minnu fih. Għalkemm il-Union stenniet dawn għal dawn l-aħħar ġimgħat, il-laqa sfortunatament ġiet posposta fl-aħħar mument min-naħa tal-Ministeru b'estensjoni ta' ġimagħtejn oħra. L-istqarrija tajt illi wara li l-UHM Voice of the Workers reġgħet stenniet ġimagħtejn oħra fil-laqa li saret lejliet Santa Marija baqgħet f'xiber imnieħer għaliex il-Ministeru naqas illi produċi l-kontroproposti tant mistennija. Għaldaqstant tkompli stqarrija, il-UHM ma kellix triq oħra ħlief li tibda bl-azzjonijiet industrijali fid-dipartiment. Mill-ġimgħa l-oħra d-dentisti qed jaraw biss każijiet ta' emerġenza, każijiet ta' nefħiet, dmija u daqqiet. U l-azzjonijiet se jibqgħu fis-seħħ sakemm din il-Union tirċievi kontroproposti adekwati bl-iskop li d-Dipartiment tad-Dentisti imur għall-aħjar. Il-UHM Voice of the Workers qed tittama li dan it-kaxkir tas-saqajn mhux xi tattika mill-Gvern sabiex is-servizz jinbeħ lill-privat.